Skont Owen Bonnici, il-Ministru Jonathan Attard wettaq xogħol impeccabli f'dak li għandu x'jaqsam l-abbozzi relatati mal-medja u l-ġurnaliżmu. Tlieta filgħodu Net News staqsal il-Ministru responsabbli mill-arti u l-kultura dwar il-fatt li l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin qed jisħaq li dawn l-abbozzi jridu jkunu irtirati, mibdula f'white paper u formalment miftuħa l-konsultazzjoni. Kunsill tal-IGM qal li jinsab diżappuntat kif il-proposti tal-Gvern mhux qed joffru l-aqwa protezzjoni possibbli lill-ġurnalisti. Dan filwaqt li insistow il-rakkomandazzjonijiet importanti li għamel il-Kumitat kienu injorati jew sansitra imdajfin b'mod qawwi mill-Gvern. Madankollu, għalu Bonnici il-ħidma ta' Jonathan Attard hija sodisfaċenti. L-abbozzi relatati mal-medja u l-ġurnaliżmu għettu illi il-konsultazzjoni saret l-IGM qed mod ieħor l-MRA qed mod ieħor x'inhuma l-kummenti tiegħek? Naħseb illi il-Ministru Jonathan Attard li qed jippilota din ir-riforma qed jagħmel xogħol tajjeb u nemmen illi din il-ħidma li qed issir ħidma biex inkomplu nsaħħu l-qasam tal-ġurnaliżmu f'pajjiżna. Fitra indirizzata lil Prim Ministru Roberta Bela, l-IGM spjega li n-narrattiva tal-Ministru Attard li qal li saru diversi referenzi għal konsultazzjoni wiesa li għamel il-Kumitat tal-Esperti ma tirriflettix dak li realment għamel il-Kumitat e kif il-konsultazzjoni ma kienitx waħda attiva. Madankollu meta spiċċa jħabat wiċċu ma' din l-istqarrija l-Ministru Bonnici wara li faħħar lil Attard farfara jiġri fuqu. Ma skont l-IGM ġifieri qed jgħidu illi d-diskorsi li qed jgħid il-Ministru Jonathan Attard mhuwiex minnu sal-aħħar konsultazzjoni full consultation ma saritx u qed jitolbu lill-Gvern biex jirtiraw l-abbozzi jagħmluha white paper u jagħmlu l-konsultazzjoni kif meħtieġ. Jiena nitolbok tagħmel dawn id-domandi lill-Ministru Attard li naf. Kemm l-IGM kif ukoll l-MRA qed jinsistu li dawn l-abbozzi għandhom jiġu irtirati u terġa' tinfetaħ konsultazzjoni wiesa u serja. L-IGM saħaq li jekk il-Gvern jonqos milli jiftaħ konsultazzjoni serja ma jkunx hemm triq oħra ħlief li jirtira l-partiċipazzjoni tagħhom mill-Kumitat tal-Esperti.